Raġel ta' 61 sena mill-Ħamrun, Nstab ħati li sentejn ilu weġġa ħafif lill-Martu u lill-binthom wara argument. Fil-Qorti instema' kif meta seħħ il-każ, il-familja kienet għaddejja minn proċeduri ta' separazzjoni. Intqal kif ir-raġel għadda kumment lill-bintu fejn qalilha li nisa bħalek ħaqhom min iħanxarhom. Hekk kif kien għaddej dan kollu, il-mara ġibdet il-kelb tal-familja, tar-razza Maltese Terrier, sabiex tipproteġih mid-daqqiet li se tgħidih ir-raġel tagħha. Sabiex tagħmel dan, il-mara spiċċat bit-tbenġil f'dara ikkaġunati mis-swat li qalet mingħand ir-raġel tagħha. L-imputat ċaħat li refa' jdeh fuq Martu u bintu u qal li l-ġrif u t-tbenġil li kellha fuq dara kien għamilhom il-kelb. Il-Maġistrat Nadine Lia qalet li l-akkużat qed jipprova jitfa' r-responsabbilità tiegħu fuq kelb tar-razza żgħira u nnotat ukoll li l-akkużat qatt ma wera dispjaċir għal dak li huwa allegatament għamel. Il-Maġistrat ordnat li r-raġel jiġi trattat għal perjodu ta' sena għar-rabja li għandu u jinżamm taħt probation għal sena oħra taħt penali ta' 1000 euro. Il-qorti jinformat li r-raġel li ma jistax jersaq, ikellem jew isegwi bl-ebda mod lill-martu jew lill-bintu. Tliet imħalfin tal-qorti kostituzzjonali ma aċċettawx l-appell tal-avukat tal-istat biex ma jiġix sospiż il-ġudizzju fl-appell li għamel Christopher Bartolo li kien ikkundannat 5 snin ħabs b'rabta ma' traffikar tal-kannabis. Il-qorti qalet kif id-deċiżjoni li jiġi sospiż is-smieħ tal-każ kienet deċiżjoni tajba għaliex jista' jkun hemm effetti irreversibbli fuq Bartolo minħabba l-istat tal-każ. Fi proċeduri separati f'Novembru tal-2017, l-avukati ta' Bartolo il-mentaw mill-fatt li l-każ jiġi sospiż. Huma qalu wkoll li d-dritt ta' Bartolo nkiser wara li dan tax-xhieda tiegħu mingħajr il-preżenza tal-avukat.